Snin li fihom rajna rekord ta' protesti ambjentali, dimostrazzjonijiet quddiem Kastilja favur il-ġustizzja u nuqqas ta' wedid ta' proġetti kapitali mhux magħmula minkejja ħafna pompi. Dan kollu issema waqt id-dibattitu bejn il-kapijiet tal-partiti politiċi li se jkunu qed jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali fit-30 ta' Mejju fejn spikkat in-negattività u l-attakki partiġani infantili min-naħa ta' Robert Abela fejn hu baqa' jgħid li għandu track record. Aħna għandna track record. Dik li rridu naraw, rridu nieħdu ħsieb dak li diġà hemm. U inti ma ħax ħsieb dak li diġà hemm, kif tista' tkun kredibbli li ħażżid ma li hemm biex tagħmel xi żewġ siġri ta' norestiċi f'xi roundabout, dawk irridu titbellaħħulna l-green areas u l-ambjent. Robert Abela kompla jisfida u jattakka waqt li jmexxi n-narrattiva politika tal-aħna u luma fil-waqt li fis-sala Sertem Iżammit fl-Università jinċidaw l-istudenti kien hemm preżentaturi, kandidati tal-Partit Laburista u ġurnalisti tas-Super One illi saħansitra daħlu leaflets partiġani materjali li kien totalment mhux suppost li jiddaħħal fis-sala waqt id-dibattitu. Dan fil-waqt li saħansitra daħlet bandiera tal-Labor tanti li l-organizzaturi kellhom jitolbuhom isegwu r-regolamenti b'appelli kontinwi mill-moderatriċi tad-dibattitu sabiex ma jibqax jixxejjer materjal simili. Matul id-dibattitu Arnold Kassola appella lil Robert Abela sabiex jittikjara l-assi tal-membri tal-kabinett inkluż tal-irġiel u nisa tagħhom, ċoe anke tal-Idja Abela illi kienet preżenti fis-sala. Robert Abela dwar dan ma kummenta xejn, bħalma kummentax dwar ma li ma kontrabandist iltaqa' f'ammissjoni tiegħu stess. Wis anqas ma weġibx għal wediet mhux imwettqa imweda 4 snin ilu. Minu il-kontrabandist li tqajt miegħu? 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 Il-kontrabandist li tqajt miegħu? Minu? Il-proġett ta' Sant'Anna, l-mini ta' Santa Venera, l-isptar il-ġdejt ta' Għawdex, l-isptar, mhux paċenzja, irid iwieġeb, l-isptar tal-kura kuta psikjatrika, iċ-ċirkwit ta' ħalfar, daw kollha ma wettaqthomx, daw kollha ma wettaqthomx, daw kollha ma wettaqthomx, onorevoli. Kollha qegħdin fl-4 snin manifest. 4 snin ilu għamilt manifest, daw kollha ma wettaqthomx. Saħansitra biddilt il-proġett ta' Sant'Anna. Għall-inqas tista' twiġibna minnu l-kontrabandist li ltqajt miegħu. Tista' twiġibna minnu l-kontrabandist li ltqajt miegħu. Francesco Catania, għal Net News.